Is-Segretarju Ġenerali l-ġdid tal-UHM, Joseph Vella, ippreżenta lill-mexxej Laburista kopja tal-Viżjoni Soċjali 2015 adottata mill-UHM waqt l-aħħar konferenza ġenerali. Tinkludi fost l-oħrajn il-proposta tal-Active Labour Market, pjan fit-tul għall-qasam tax-xogħol. Joseph Muscat qal li bħalissa nuqqas ta' koerenza fil-qasam tax-xogħol u l-pensjonijiet fejn il-Gvern filwaqt li jinkoraġġixxi ħaddiema jirtiraw kmieni jgħid li jrid jolli l-età tal-irtirar. Il-mexxej Laburista qal li parti mill-ċavetta tal-kwistjoni tal-pensjonijiet hija li tiżdied il-partiċipazzjoni tan-nisa fid-dinja tax-xogħol. Irrefera dak li qalet il-bieraħ l-Ewroparlamentari Edith Estrela li ddikjarat li l-Unjoni Ewropea qed issib flus għal kollox ħlief għall-familji u dan b'referenza għal vot kontra l-estensjoni tal-leave tal-maternità. Joseph Muscat qal li jaqbel mal-UHM li hemm bżonn kompetizzjoni fil-qasam tal-edukazzjoni terzjarja. Proposta li l-Partit Laburista għamel sentejn ilu meta tkellem dwar il-bżonn li f'Malta ikun hawn it-tieni università. Filwaqt li awgura l-ħidma tajba li tmexxija l-ġdida tal-UHM, il-mexxej Laburista wera t-tama li jkomplu jtiebu relazzjonijiet u li jkun hemm dialogu soċjali bejn il-Partit Laburista u l-UHM. Is-Segretarju Ġenerali tal-UHM, Joseph Vella, qal li l-UHM trid tiġbed liha partiti, soċjetà ċivili u l-unions biex flimkien jitfassal fil-futur tal-pajjiż. Qal li fost l-isfidi li trid tindirizza l-union hemm il-problema ta' xogħol prekarju li tinaqqas il-bargaining position tal-familji.